10 xhur bi strateġija li ma kontx naqbel magħha, hekk iddikjarat Mariella Dimek, il-persuna li sa ftit tal-jemilu kienet qed tmexxi l-awtorità responsabbli mill-użu tal-kannabis, awtorità li twaqfet 10 xhur ilu u li qatt ma setet taħdem kif suppost. Dan minkejja l-ħafna ftaħir tal-Prim Ministru Robert Abela. Mariella Dimek stqarret li kien il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri li jinforma lil Dimek bit-terminazzjoni tal-kariga tagħha b'effett immedjat. Feluq l-10 xahar li kienet ilha tokkupa l-kariga ta' chairperson eżekuttiv tal-Aruk. Mariella Dimek, psikoterapista l-21 sena, ħadmet mal-Caritas fejn stqarret mal-medja li kien il-Prim Ministru stess li avviċinata biex tieħu din il-kariga għal perjodu ta' 3 snin. Dimek saħqet li sa mill-bidunet kienet qed tipprova taħdem bla budget, bla staff u mingħajr uffiċċju. Fi kliem sempliċi l-Gvern ma alloka ebda riżorsi għal din l-awtorità wara li qabad u daħħal liġi baġla tal-kannabis qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-Gvern intant baqa' siket dwar dawn il-manuvri li għaddejjin f'din l-awtorità. Qalbis li appunta lil Leonid McKay f'dan l-irwol, persuna viċin ferm ta' Robert Abela. L-ex-chairperson min-naħa tagħha waslet messaġġ ċar nittama li min se jidħol issa fit-tmexxija tal-awtorità tal-kannabis jara li l-ewwel priorità ma tkunx il-gwadan finanzjarju tal-ftit imma l-interess nazzjonali u l-fibra tal-komunitajiet tagħna.